Id-dmir tal-Gvern huwa li jindirizza r-realtajiet li jaffaċċjaw in-nies huwa għalhekk li qed jintervjeni fir-rigward tal-inflazzjoni li bħalissa qed torqod lil bosta pajjiżi madwar id-dinja. Fl-aħħar xhur il-Gvern ħad diversi miżuri li qed iwasslu biex pajjiżna jesperjenza l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Ewropa. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza il-parti konklusiva tal-konferenza annwali dwar l-istat tan-nazzjon li għat-tieni sena konsekuttiva ġiet organizzata fil-Palazz Verdala. Din il-konferenza ġiet organizzata fuq l-inizjattiva tal-istatistiku u lettur Vincent Marmara u tal-konsulent fil-komunikazzjoni strateġika Lubondi, kollaborazzjoni mal-Uffiċċju tal-President. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru għamel referenza speċifika għal prezzijiet tal-enerġija u tal-gass fost deċiżjonijiet oħrajn li ħa il-Gvern biex jipproteġi lin-nies. Imma tajna għajnuniet oħrajn, insemmi l-għajnuna li tajna is-sussidji li tajna fuq iċ-ċereali, fuq il-qmugħ, fuq l-alf illi jintuża għal-bejjem. Dan huma ftit mill-ħafna sussidji u ħafna mid-diversi sussidji illi tajna. Huwa esprima l-fiduċja tiegħu li bħalma pajjiżna qeleb l-effetti tal-pandemija se joħroġ ukoll b'saħħtu mill-effetti tal-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Fid-dawl tal-gwerra huwa fakkar li pajjiżna huwa newtrali, iżda quddiem aggressjoni kontra poplu pajjiżna jieħu pożizzjoni favur poplu li qed jisfa' vittma ta' attakk inġust. Il-Prim Ministru saħaq li hija l-prijorità tal-Gvern li jkompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nazzjon semma fost l-oħrajn l-emendi fil-liġi tal-IVF u r-riformi brabta ma' drittijiet ċivili fosthom dawk favur il-persuni LGBTIQ+ u dawk brabta mal-użu responsabbli tal-kannabis. Għamilha ċara iżda li l-bidliet li saru f'bosta oqsma fil-pajjiż mhumiex biżżejjed. Jien nemmen f'nazzjon li jifhem, iwennes u jgħin. Drittijiet ċivili huma żewġ kelmiet li daħlu sew, fortunatament, fil-vokabolarju ta' dan in-nazzjon. Grazzi għal kisbiet kbar li irnexxielna nġibu fl-aħħar snin. Din l-espressjoni drittijiet ċivili jiena infissira bħala dik is-sensiela ta' deċiżjonijiet li jgħinu lill-bniedem biex jgħix ħajtu b'mod sħiħ, b'mod komplet. Li jagħmel l-għażliet għal kuntentizza u għas-serenità tiegħu kif ukoll dik tal-familja tiegħu. Hawnhekk il-Prim Ministru semma wkoll l-emendi fil-liġijiet tal-IVF li l-erba' beda id-dibattitu fit-tieni qari fil-Parlament dwarhom. Bl-istess mod ma rridx nara nazzjon li huwa sieket u plaċidu quddiem realtajiet li meta tismagħhom għajnejk jimtlew bid-dmugħ u titlalek iva oqla fi griżmik. Tkellim ċar fid-dibattitu l-bieraħ li għaddej fil-Parlament bħalissa fejn qegħdin nirriformaw il-liġijiet li jirregolaw il-proċess, il-proċedura tal-IVF. Dwar ir-riformi biex jissaħħu l-istat ta' dritt u l-governanza tajba fakkar kif Malta qed twettaq il-pjan maqbul mal-FATF u kif il-Kummissjoni Venezja u l-Manival fost oħrajn ħarġu rapporti pożittivi ħafna dwar Malta. Kellhom kumment tajbin ukoll id-delegazzjonijiet tal-Parlament Ewropew li żaru Malta. Il-Prim Ministru għalaq id-diskors tiegħu billi qal li jinsab fiduċjuż li dan in-nazzjon għandu prospetti sbieħ qudiemu. Ejja nibnu prosperità ġdida fejn l-ambjent u l-iżvilupp ekonomiku jikkombaċjaw ma' xulxin, jistaħħu jikkumplimentaw lil xulxin u mhux idajfu lil xulxin. Ikollok iva min jgħidlek li dan huwa diskors li ilu forsi is-snin jintqal. Tajjeb. Mela ejja naqblu wkoll il-koll li issa dak diskors irridu inwettquh u nikkonvertuh f'azzjoni konkreta. Flimkien.